Il-Kummissjoni Ewropea insistiet mal-Gvern Malti biex sas-sena d-dieħla tissaħħaħ l-indipendenza tal-ġudikatura b'mod speċjali f'dak li għandu x'jaqsam mal-ħatriet u tkeċċijiet tal-membri tal-ġudikatura. Il-Gvern Malti qed ikun imħeġġeġ ukoll biex jitwaqqaf uffiċċju ta' prosekuzzjoni li jkun separat mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Dan joħroġ bir-rakkomandazzjonijiet tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea li kienu ppubblikati mill-Kummissjoni Ewropea f'rapport formali. Rakkomandazzjonijiet serji li l-kamp tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ilu jinsisti dwarhom għal diversi xhur. Rakkomandazzjonijiet li jikkonfermaw ukoll il-kritika ġusta li qed issir meta l-Gvern ta' Muscat injora diversi sejħiet li saru mis-soċjetà ċivili sabiex ma jkomplux isiru ħatriet sakemm ikunu implementati ir-riformi fil-ħatriet tal-membri tal-ġudikatura kif rakkomandati mill-Kummissjoni Venezja. Il-Kummissjoni Ewropea qed tissuġġerixxi wkoll lill-Gvern Malti li tkun imsaħħa l-governanza fost oħrajn billi jsiru sforzi biex tiġi miġġielda l-korruzzjoni u dawk akkużati jitresqu quddiem il-qorti. Dan apparti li kien innutat fost oħrajn li hemm bżonn tisħiħ fil-liġijiet kontra ħasil ta' flus u fuq kollox infurzar. L-istess rapport jinnota li pajjiżna huwa nieqes mill-politika ekonomika relatata mal-investiment, b'mod speċjali fuq ir-riċerka u l-innovazzjoni, l-maniġjar ta' riżorsi naturali, l-effiċenza ta' riżorsi u l-enerġija, kif ukoll il-bżonn ta' aktar trasport sostenibbli, it-tnaqqis tal-konġestjoni tat traffiku, kif ukoll l-edukazzjoni u taħriġ li huwa inklusiv.